Hector Bruno på detta 69. Grazie Carabot. Grazie Grazie mille. Il papè pinti il carrozzi tallinia il giodda il numero tafo. Aš dalodu permanent secretary għalli blima wahda titmur l-istars numru, għatlu li għallik minn numru, għatlu mur 18 minuti l-bypass ta' bil-kirkara u jiġu għali. Inqilibna ta' taħt fuq dal-pajis, inkanta wahda fl-imkien, pajis ta' 69, tlaqna! L-dinja minn tal-lum globalizzata ċejn madwis waġnek kull ingravata il-raġel jibqa' dar jaħsel il-flatti u l-mara d-drittieta tikkumbatti fi ħwejjeġ l-aktar moda minn qaċċa kif tibda xitwa d-lok xirek mur tlaqqas biex nagħmlu bħall-oħrajn jinkisbu issaqajn pajjiż ta' 69 ġuvni llum jilbislek ġinsin tax-xalata kollu mniżel kważi jikxef il-patata iċ-ċajla m'għadix tgħix fi żmien tal-brodu toħrodlok tissu tibqa' ta' filgħodu iċ-ċajla mhux blonella u ġuvni jimmodella iċ-ċajla ċara mħaxxa il-mara bitta tu fejn tider sewa tar-raġel ma tidir smoħ fija ġewwa it-tifel il-mama bil-mobile ċempel u fwiċċu fuq witnek mislu ta' denzel fil-ħwejjeġ l-aktar moda minn qaċċar kif tibda xitwa d-lok xirek mur tlaqqas biex nagħmlu bħall-oħrajn jinkisru issaqajn pajjiż ta' 69 ġuvni llum jilbislek ġinsin tax-xalata kollu mniżel kważi jikxef il-patata iċ-ċajla m'għadix tgħix fi żmien tal-brodu toħroġlok fissu tibqa' ta' filgħodu iċ-ċajla mhux blonella u l-ġuvni jimmodella iċ-ċajla ċara mħaxxa u l-ġuvni jibqa' waħda it-tifel mill-iskola bil-maħbuba id-dinja waħda din kif tikmaħbuba. Thank you.